B'investiment ta' €1,300,000 għaddej il-bini mill-ġdid ta' triq il-Kuċċart li taqqad Vjal ix-Xarolla fiż-Żurriq ma' Ħalsafi u Ħalkirkop. Ix-xogħlijiet huma simili ħafna għal dawk li diġà saru fi Vjal ix-Xarolla bit-triq se titwessa fuq medda ta' art li kienet abbandunata għal numru ta' snin. L-inġinier responsabbli mill-proġett Robert Xkembri spjega li l-proġett ser ikun tkomplija ta' Vjal ix-Xarolla li nbniet mill-ġdid is-sena l-oħra b'investiment ta' kważi €2 miljun. Triq li se tkun residenti, service road, se jkun hemm organizzar aħjar tal-parking f'din it-triq. Di se tiġi separata mill-karreġjati li se jużaw il-karozzi biex jgħaddu minn għal-Ħalsafi. Se jkun hemm karreġjata għar-roti u se jkun hemm bankina in-naħa l-oħra tat-triq. Il-lokalità ta' Żurriq flimkien moħrajn fil-madwar huma magħrufa s-sinifikat arkeoloġiku kbir li għandhom u għalhekk qed jittieħdu għatta miżuri biex jitħarsu kull xorta ta' fdalijiet storiċi li jistgħu jinstabu taħt it-triq eżistenti. Waqt żjara li għamilna fuq il-land tax-xogħol ma sibniex il-gafef u l-inġenji li s-soltu tara waqt bini ta' toroq ġodda. Iżda ħaddiema li kienu qed iħammlu l-ħamrija bit-spapen u jitfawha fil-karretti permezz tal-pali. Il-Suprintendenza tal-Cultural Heritage timponi fuqna li ħafna mill-iskavi jsiru bl-idejn bħalma forsi qed taraw. Ħafna mix-xogħol ma jistax isir b'makkinarju kbir, allura ir-rata tkun iżjed bil-mod. Fost oħrajn l-inġinier Xkembri spjega li l-fdalijiet ta' qabar puniku ġew inkorporati fid-disin ġdid ta' triq sabiex ikun jista' jiġi apprezzat mill-pubbliku. Iva hawnhekk nafu li hawn qabar eżistenti u fil-fatt kellna ninkorporaw fid-disin ta' triq. Dan il-qabar fil-fatt ġej f'pedestrian crossing inkorporat magħha biex ma niddisturbawx il-qabar. Intant, infrastruttura Malta qed tibdel u ssaħħaħ ukoll is-sistemi tad-distribuzzjoni li għaddu minn taħt id-din it-triq. B'kollox qed jitpoġġew aktar minn 1.6 kilometri ta' pajpijiet u cables għal servizzi tal-ilma, elettriku u telekomunikazzjoni kif ukoll sistemi tal-qu ġbir tal-ilma tax-xita. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.